Il-Partit Laburista akkuża lil kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li spiċċa jibża minn Jason Azzopardi. Dan l-għada tax-xhieda tal-Kummissarji tal-Artijiet quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li l-Partit Laburista ddeskriva bħala konferma oħra ta' kemm id-deal skandaluż tal-Art ta' Spinola għandu t-timbru tad-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi. Il-Partit Laburista nota li fi sforz biex iġib miegħu l-establishment li tant wiegħed li se jneħħi, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija spiċċa jibża jieħu deċiżjoni tant li qed jibqa' sieket u jiddefendi dan l-aġir. Mixhieda quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi sa issa kien hemm 3 konfermi li spikkaw. Jason Azzopardi kien juri interess personali fil-każ fejn anki kien iċempel uffiċjali pubbliċi. X'kienet il-klima f'dik il-laqgħa? Naslu għal-soluzzjoni. Min qalek? Mill-Ministru. Jason Azzopardi gideb meta qal li mexa fuq istruzzjonijiet tas-Segretarju Permanenti. Jekk l-Onorevoli Azzopardi jagħmel dikjarazzjoni illi jgħid illi ħa ir-recommendation minn għandek, il-permsek ta' dak iż-żmien is-Sur Paul Zahra. Ma jistax ikun? Recommendation fuq xiex? U hekk qal fil-Parlament. Ma nafx, ma recommendation fuq xiex? Inti għamilċi recommendation fuq dan il-każ? M'għandix recommendation. Dik id-domanda tal-Onorevoli Bartolo. Inti għamilċi recommendation partikolari jammorru f'din id-direzzjoni, jew f'din id-direzzjoni dak li qed isaqsik l-Onorevoli Bartolo. Ma naħsibx li għamil. Jason Azzopardi kien kruċjali biex id-deal sar għax kif ikkonfermat mix-xhieda ta' tlieta mingħajr il-barka tiegħu ma kien se jsir xejn. Mingħajr il-firma tal-Ministru. Kont iffirmaħ il-kuntratt inti mingħajr il-konsens tal-Ministru? Żgur li le. Żgur li le. Meta tgħid il-minuta ditru Jason Azzopardi. X'rid tfisser? Għax dak iż-żminijiet il-Ministru responsabbli għall-lands kien Tonio Fenech u Jason Azzopardi kien il-Parliamentary Secretary. Sawa. Kien fl-istess. Truħim ġiet approvata minnu kollu xek. Yes. Kunti straħta allura fuq dik l-approvazzjoni ministerjali sewa? Iva jole? Iva, mela. Ma nista' nagħmel xejn iktar u jekk kien hemm. Issa, ir-raġunijiet, ekku, kien hemm deċiżjoni u ma stajt tagħmel xejn dwarha. Il-Partit Laburista fakkar kif dan huwa deal fejn il-poplu Malti daħħal 35 euro ta' art li lum qiegħda fis-suq għal aktar minn 10 miljun euro. Il-Kummissarju tal-Artijiet huwa l-istess wieħed li fil-qorti kien qal li beża li jispiċċa nħabs f'każ ieħor li kien politikament responsabbli minnu Jason Azzopardi, dak ta' deal tal-Lavenbrow. Is-skiet ta' Delija quddiem dan kollu jikkonferma kif għadu ma bedix imexxi il-Partit Nazzjonalista, bil-konsegwenza li għandna l-iktar oppożizzjoni instabbli fl-istorja għal il-Partit Laburista.